illi jgħidulna l-isqijiet tagħna il-missjoni tagħha ta' u għallima hija miftuħa kemm għal dawk li jiġu l-Knisja, kemm għal dawk li kienu l-Knisja u telqu, u kemm għal dawk li qegħdin ifittxu l-verità barra mill-Knisja. Hekk tliet kategoriji llum il-ġurnata bħala nsar irdu nitalmu ħanidu hekk kif niftħu qalbna għal xulxin, dawk li jiġu l-Knisja, dawk li kienu fil-Knisja u telqu u dawk li qegħdin ifittxu l-verità barra mill-Knisja. Hemm bżonn anke aħna bħala nsara fil-ħajja ta' kuljum, il-qalb tagħna tinfetaħ għal dawk li huma fil-Knisja u għadhom jiġu, dawk li telqu, dawk huma ħutna b'mod speċjali marbutin bil-grazzi tal-Mawmudija, però anke dawk li mhumiex insara qegħdin ifittxu l-verità barra mill-Knisja. Ġesu ġie għal kulħadd eżistijaj. Aħna ma nistgħu niskludu l-ħadd fil-mixja tagħna. Aħna ma nistgħu niskludu l-ħadd fil-ħidma tagħna. Ma nistgħu niskludu l-ħadd fil-familja tagħna, fuq il-post tax-xogħol tagħna, fil-ambjenti ta' divertiment tagħna, imma rridu li lil kulħadd inwaslulu l-verità tal-kelma ta' Alla. Ħalli Alla l-imbierek ikun tassew l-ewwel edukatur tagħna li jifforma kull wieħed u waħda minna. Jalla jgħidulna l-isqiet ukoll iż-żjara tal-Papa Benedittu 16 fostna tkun mument fejn jikkonfermana bl-awtorità, bil-karizma tiegħu lil mulejtaħ fil-din il-fidi, jikkonfermana f'dan Alla, iħeġġiġna biex nintelqu kompletament f'idejn Alla li jrid jiffurmana hu biex jagħmilna l-persuni li hu joħlom illi nkunu. U jekk nagħmlu dan il-mulej naslem.